Dalla dunġbarna għazwiċ ta' I u A. Mintant postijiet l-Università. Għaxaw niltaqaw fl-Atriju Vassalli. U min dakinar film bl-intervalli. Intervalli forsi le, imman toppi u kem trit. Għax il-vjaġġ ta' dan namrati tgħidx kemm huwa kkulurit. Ippruvaw fis-7 Ġunju, f'San Giuseppe darba darbtejn, sal-Imnarja weħlet magħhom, imma kollu kien ta' xejn. Ma setgħux isibu data meta jlistnu s-Senior C. Sitt darbiet kellhom jibdluha, jaqtaw qalbhom, x'inhi? Baqgħu sa ma waslu li laqgħu naw fli kien. Ħabba dawn iż-żewġ sinjuri tħallna xor f'jum il-ħaddiem. I u A hawn ġew ifissru intelligenza artifiċjali. Illum iżda storja oħra, illum imħabba anormali. U dan qed ngħidu b'kumpliment sewwa għax 6-6 tħabbat qalbhom, 6-6 għal-jom 12. Koppja ta' indeterminata lanqas naf jekk qatt tismax. Issa ħanisserja tikka naqra l-versi kif meħtieġ. F'dil ġurnata tan speċjali fl-okkażjoni ta' żwieġ. Ingrid, Anthony, jgħidu li l-imħabba għamija, jgħidu żwieġ kaxxa magħluqa. Dwar l-imħabba tkellmu ħafna. Ħanejt jiena x'naħseb fuqha. L-imħabba kelma kbira. Imħabba fiha nitku, imħabba fiha nweġġaw, imħabba fiha nħolmu binar u billejl nibqgħu mqajmin. L-imħabba kelma kbira, diffiċli tqiegħda fi kliem, għax l-imħabba ma tħobbx il-kliem. L-imħabba mhix kull meta tgħidha inħobbok, kull meta turija. L-imħabba għamija mhix. L-imħabba tara, tara u kif. L-imħabba tara s-sabiħ, tara l-ikraħ, id-difett. L-imħabba tara kollox. U minkejli tara kollox, tibqa' tħobb. Awguri. Ingrid. Hu dan iċ-ċurket. Hu dan iċ-ċurket. Ħala sinjal ta' mħabti. Ħala sinjal ta' mħabti. U tal-lealtà tiegħi lejk. Anthony. Anthony, hu dan iċ-ċurket ħala sinjal ta' mħabti u tal-lealtà tiegħi lejk. Bħalma iċ-ċurket idawwar is-seba, ħalli l-aqda imnisla mill-fedeltà iddawwar lil dawn it-tnejn li qed jilbsuhom. Billi intom stqarrejtu mingħajr ebda kundizzjoni jew kwalifika. U bis-saħħa mogħtija lili mill-artiklu 15 tal-liġi taż-żwieġ lilkom Anthony u Ingrid jien iddikjarakom miż-żewġin skont id-dispożizzjonijiet kollha tal-liġi. Issa tistgħu tbusu xulxin imma ilkom qed tbusu sew tistgħu tkomplu. Let's start going.